75 proposta konkreta ġew ippreżentati sabiex jiġu indirizzati l-bżonnijiet tal-persuni kbar fl-età. Dan bħala parti mill-Politika Strateġika Nazzjonali għall-Anzjanità Attiva, imnedija mill-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali. Din il-politika toffri viżjoni għal bejn is-sena d-dieħla u l-2020. Qabel xejn tirrakkomanda aktar edukazzjoni vokazzjonali u taħriġ għal ħaddiema ta' età akbar biex ikun hemm aktar produzzjoni u tkabbir ekonomiku. Għandhom ikunu promossi prinċipji dwar saħħa u sigurtà fuq ix-xogħol li jgħinu biex ħaddiema ikbar fl-età jsibu impjieg. Il-ħinijiet, il-faċilitajiet u ambjenti fiżiċi għandhom jakkomodaw lil ħaddiema akbar fl-età. Fil-viżjoni tiegħu il-Gvern jirrakkomanda għarfien ikbar dwar preġudizzju u diskriminazzjoni minħabba l-età. Min iħaddem għandu jkun inċentivat biex iżomm miegħu ħaddiema ta' età ikbar. Rakkomandata wkoll kampanja pubblika li turi li ħaddiema ikbar fl-età jistgħu jkunu ta' eżempju lil ħaddiema oħra. L-istrateġija tipproponi li ħaddiema jkunu intitolati għal leave speċifiku li jippermettilhom ħin liberu mill-impjieg ħalli jieħdu ħsieb persuni anzjani. Sabiex anzjani jinżammu l-bot mill-faqar u ċ-ċaħda tal-affarijiet materjali, l-istrateġija tirrakkomanda dħul ta' flus sigur, adekwat u sostenibbli. Tipproponi programmi nazzjonali għall-involviment ta' nies ta' età akbar bħala volontira. Il-Konsilli lokali għandhom ikollhom l-appoġġ kollu biex jinvolvu l-anzjani fil-komunità u l-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani għandu jissaħħaħ fis-setat tiegħu. Għandhom ikunu organizzati sessjonijiet ta' informazzjoni għal carers li jieħdu ħsieb persuni kbar fl-età. Għandhom isiru sforzi biex ikun provdu trasport pubbliku bi prezz tajjeb sabiex persuni kbar fl-età jkunu jistgħu jipparteċipaw f'attivitajiet soċjali. Rakkomandat programm ta' inklużjoni diġitali jassigura li dawk ikbar fl-età ikollhom aċċess għal kompjuter u l-internet. Ikollhom ukoll servizz ta' saħħa u riabilitazzjoni fil-komunità biex jippermettu tranzizzjoni tajba bejn servizzi fl-isptar u servizzi komunitarji oħrajn. Għandu jiżdied l-arfin dwar is-saħħa mentali u tkun adottata strateġija nazzjonali dwar id-dimensja. Fl-istess waqt huwa rakkomandat li tiġi implementata strateġija li tagħti seta' lil persuni jirrapportaw abbużi fil-konfront tal-anzjani. Proposti tip l-opportunitajiet ta' taħriġ fil-kura paljattiva u lejn tmiem il-ħajja l persuni li qed jaħdmu fis-setturi ta' kura. Dawn huma bis-suħut minn 75 proposta konkreta, immirati biex tiżdied il-parteċipazzjoni attiva fis-suq tax-xogħol, il-parteċipazzjoni ta' persuni kbar fl-età fis-soċjetà u l-għajxien indipendenti tagħhom.